B'investiment ta' 3.2 miljun euro għaddejja trasformazzjoni sħiħa ta' tisbieħ fl-Iskola Primarja ta' Kerċem li hi parti mill-Kulleġġ ta' Għawdex. Bekk l-istudenti, l-edukaturi u l-ħaddiema se jkollhom spazji edukattivi moderni, aċċessibbli u komdi. Waqt żjara li għamlu l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri innotaw il-ħidma li qed issir mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda. Huma żaru wkoll l-istudenti li bħalissit jieħdu l-edukazzjoni tagħhom fi skola temporanja sabiex jiġi żgurat ambjent edukattiv sigur ta' kwalità. Il-Ministru Grima tkellem dwar kif is-settur edukattiv għaddej xogħol kbir u trasformazzjoni sieħa anke fl-infrastruttura edukattiva. Dan l-investiment li jisboq 3 miljun euro ħajkun qed jassigura li jkun hemm l-għodod neċessarji sabiex dawn it-tfal jilħqu dak li huwa l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Il-Ministru Camilleri qal li dan ir-renovar u tisbieħ estensiv se jibda jitgawda mis-sena skolastika li ġejja. Qegħdin nagħmlu kollox mill-ġdid, refurbishment mill-qiegħ bis-servizzi kollha, air conditioning, lift shafts, sabiex ikollna s-servizzi kollha neċessarji li t-tfal tagħna jixrieqilhom illum il-ġurnata. L-Iskola Primarja f'Kerċem tifforma parti mill-Kulleġġ ta' Għawdex, tinsab binja ta' żewġ solari u mifruxa fuq madwar 1200 metru kwadru. Apparti t-tisbieħ tal-iskola, l-proġett jinkludi d-diżinn mill-ġdid tal-ispazji miftuħa u rikreattivi u l-ħolqien ta' spazji ġodda tal-im ta' suġġetti ekstrakurrikulari. Permezz tal-proġett se tkun indirizzata l-aċċessibilità fil-binja biex din tkun skont il-liġi. Iż-żoni rikreattivi fuq barra se jinbidlu biex fost l-oħrajn ikun hemm uċuħ b'nonslib konkrit u terf artifiċjali. Bħala parti il-proġett se jkunu installati servizzi ġodda, fosthom servizz ġdid ta' dawl, ilma u drenaġġ, kameras tas-sigurtà, konnettività tal-internet, alarms u servizzi ta' fire safety. Fil-binja se jiġu introdotti miżuri effiċjenti fl-enerġija skont kif mitlub fil-liġi.